Ir-rivista Satar bdiet fl-1971 mill-moviment aw minn letterarju bl-iskop li jitrawem sens ta' identità fost il-Maltin u l-Awċin kemm fil-qasam letterarju kif ukoll artistiku. Għal perjodu qasir ta' 5 snin din ir-rivista waqfet milli tiġi stampata madankollu wara żmien ta' ristrutturar. Fl-2020 l-MUT waqfet propju l-Fondazzjoni Satar sabiex tuħsib din ir-rivista li toħroġ b'żewġ formati ta' stampat kif ukoll verżjoni diġitali. Net News tkellem mal-Viċi President Anzjan tal-MUT Elaine Germani fejn tkellmet dwar l-importanza ta' din ir-rivista matul is-snin. Ir-rivista għandha importanza anka kulturali issa. L-antana huwa dejjem li nwassu l-qari l-tfal, qari li jkun format li jkun sabiħ, li tfal jieħdu kost jaqraw u jaqraw speċjalment bil-Malti. Hija spjegat ukoll li mhux biss hemm ir-rivista Satar, iżda f'aħar xhur beda jiġi stampat ukoll is-Satarin rivista posta tfal mill-livell ta' kindergarten sat-tieni sena tal-primarja. Qed inħossu n-nuqqas li l-lingwa Maltija jista' jkun li ma tix tingħata l-importanza li kien ikollha qabel, allura aħna qed nippruvaw permezz tas-Satar u anki issa tas-Satarin li huwa ktib tal-attivitajiet tal-tfal li huma iżgħar biex inkunu nistgħu nagħtu l-kontribut tagħna ħalli aħna ninkoraġġixxu kemm jista' jkun qari bil-Malti u qari bil-Malti tajjeb. Elaine Germani li hija wkoll chairperson tal-Fondazzjoni Satar saħħet li l-Fondazzjoni Satar tippubblika wkoll rivisti li jitqasmu b'xejn fost l-oħrajn dwar il-ħajja adulta u temi oħrajn bħal violenza domestika bażi tal-ġeneru. Aħna nieħdu kull opportunità li nistgħu nsibu biex ikollna fondi u permezz ta' daw il-fondi nieħdu sehem fi proġetti li permezz tagħhom imbagħad inkunu qegħdin nipproduċu pubblikazzjonijiet differenti fosthom pereżempju dak li semmejt fuq kif iskun adult tajjeb, il-manwal kif issir super adult semmejnieh. Għandna wkoll ktieb li ħriġni reċenti f'Novembru li għadda fil-fatt dwar il-vjolenza domestika, vjolenza bażi tal-ġeneru wkoll biex nagħmlu l-itfal iktar sitwazzjonijiet ta' vjolenza li forsi mhumiex dawk tradizzjonali fejn ikun hemm swat imma hemm tipi oħra ta' vjolenza biex huma jkunu iktar aware tagħhom u jkunu jafu iktar kif għandhom jirreaġixxu jekk jiltaqgħu ma' sitwazzjonijiet simili. Dawn ir-rivisti joħorġu matul il-perjodu tal-iskola ġew minn Ottubru sa Mejju b'materjal edukattiv kemm għall-edukaturi kif ukoll għall-istudenti.